Aktar minn 1000 persuna il-ħadd filgħodu nġabru fil-limiti ta' Ħattart jipprotestaw kontra l-proġett Central Link. Mijiet ta' nies inġabru tul din l-istess triq fejn ser ikunu qed jinqalgħu mal-550 siġra li fosthom hemm ukoll numru sostanzjali ta' siġar protetti. Ir-raġuni prinċipali wara l-protesta kienet biex jiġu salvati dawn is-siġar. Iżda bosta ma waqfux hawn u tkellmu ma' Net News dwar l-importanza tal-ħarsien tal-ambjent. Spera li nippruvaw nagħmlu effett, impatt kontra dil-vjolenza li nħoss li għadha ssir kontra l-ambjent. Il-fatt huwa li dan il-proġett qed isir biex inwessaw it-toroq għal iktar karozzi, dan mhux tajjeb għall-ambjent tagħna, dan huwa ġen totali. Jiena la jien blu, la jien ħamra, la jien oranġ u laqqas jien ħadra. Jien qiegħda hawn nipprotesta għax ma jistax ikun nibqgħu nneħħu daw is-siġar. U li ħlifrot minn ta' barra maħniex insibu. Qed jeqrduhom il-bdiewa tagħna. L-ebda proġett ma jiġġustifika l-qerda ta' 600 siġra. Issa x'irridu s-saħħa l-ewwel jew il-flus. Jiena nagħżel is-saħħa mhux itħaħen. Aħna mhux inqaxtu s-siġar misna, inħawlu iktar siġar. Forsi għax is-siġar m'għandhomx voti, min jaf. Fil-protesta, organizzata permezz ta' grupp fuq Facebook imsejjaħ For Our Trees, numru ta' nies intrabtu ma' siġar. Aparti hekk spikkaw ukoll it-tabelli li n-nies għamlu minn jeddhom u li jesprimu l-iskuntentizza tagħhom għall-aġir fil-konfront tal-ambjent. In-nies miġbura kantaw ukoll diversi slogans favur il-ħarsien tal-ambjent. Numru ta' nies saħħu fuq l-importanza ta' soluzzjoni aktar vijabbli fejn jingħataw inċentivi ta' trasport alternattiv li jkun effiċjenti u sigur. Konna aktar small transportation, per eżempju, minivans jew xi ħaġa hekk, jew konna askozzi konna xi ħaġa aktar communal based, per eżempju, jew ikonna aktar tal-linja effiċjenti. Irridu nibdlu il-mentalità. Irridu nibdew il-mentalità. Nagħti inċentivi biex jintużaw aktar roti, nagħti inċentivi biex jintużaw muturi, anka elettriċi, fejn ħallu spazju għal dawn. Lejn tmiem il-protesta n-nies mifruxa ma' triq, inġabru f'post wieħed u bdew kantaw aktar slogans favur l-ambjent u għal żmien qasir kellha tingħalaq it-triq. Preżenti wkoll għall-protesta kien hemm ukoll deputati tal-Partit Nazzjonalista, inkluż David Aġus, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista li huwa elett fil-Parlament mid-distrett li jinkludi lil Ħattart. U tkellem ma' Net News u tar-reazzjoni tiegħu għan-nies miġbura. Illum iż-żgħażagħ in-nies ġew hawnhekk biex jgħidu lill-Gvern erġa' jmur fuq drawing board. Jerġa' jagħmel il-pjanti biex dawn is-siġar kollha li hawnhekk u dan il-proġett jerġa' jagħmlu mill-ġdid u jaħseb kif dawn is-siġar insalvawhom u mhux neqirduhom. Aħna għandna alternattivi, hemm alternattivi kif dan il-proġett xorta jista' jsir mingħajr erda ta' dawn is-siġar tal-ambjent. Għall-protesta attendew ukoll numru ta' kunsilliera lokali tal-Partit Nazzjonalista, b'mod partikolari l-kunsillieri fil-Kunsill Lokali ta' Ħattart.